bħajtu l-karnival minn ħafna sinilu beda ma' kumpanija tal-karnival fil-Gżira imlaqma l-Beelzebubians sa tmexxija tal-karnival u issa fil-qalba tal-organizzazzjoni tal-karnival. George Zara jieqaf mill-ħidma tiegħu ta' preparazzjonijiet tal-karnival ta' Malta u fil-ftit ħin li kellu TVM News jisraq ftit kummenti minn għandu jistaqsi dwar l-imħabba tiegħu għall-karnival. Snim minnhom chairman ta' dan l-istess organizzazzjoni. Nispera li skama Alla jtin is-saħħa nibqa' hemm. Min ħobb il-festi minn il-passatemp u min jiddedika ħajtu għal-karnival. Imma għaliex il-karnival? L-għunet jena turit fix-xahar tal-karnival. Imma sibt ruħi f'kumpanija tal-karnival u minn hemm il-qudiem kont preżentus li forsi nkun jien il-leader li narma kumpanija, però domt 5 snin mandu ngħid x'inhu l-karnival, għax il-karnival l-arti tiegħu hija maġika, hija xi ħaġa differenti mill-arti kollha. U bqajt hawnhekk. Bħal festi u bħal ħafna tradizzjoni oħrajn il-karnival għex deċenji ta' snin u nbidel magħhom. George kuntent bil-mod kif inbidel il-karnival? Il-karnival huwa tajjeb, imma jena ma nemmenx fl-status quo u l-karnival għandu fej jiġi aktar u aktar tajjeb. Kif? L-ewwel nett ħanajlek. Jena nemmen li il-karnival ta' Malta meta jiġi kif għandu jiġi, għandna nibdew nirreklamuh barra l-pajjiż. Barra l-pajjiż biex jiġi binna t-turistu. Ikkompli għajt iżda li huma jixtieq sempliċement jara lit-turisti bħala spettatur imma bħala protagonisti. Turisti li jiġu mhix jiġu jaraw biss, jiġu jieħdu siem billi ngħidulhom isma' ġibu fancy dress magħkom, fancy costume magħkom għax waħda mill-jiem ħanamlulkom ballu l-antika. Il-ħin għaddilna u George Zara kellu jħalli lil TVM News biex ikompli bil-preparazzjonijiet tiegħu għal festa li jkun ilu jistenna sena.